Din is-sena l-MCAS tirċieva kważi 3,000 applikazzjoni minn individwi li jridu jibdew kors hemmhekk għall-ewwel darba. Dan ifisser żieda sostanzjali ta' 14% fl-istudenti ġodda mal-MCAS meta kkumparat mas-sena li għaddiet. B'kollox wara li nhar il-ġimgħa qed it-tielet u l-aħħar sejħa l-applikazzjonijiet daħlu għand il-kulleġġ 8,200 applikazzjoni, ċifra li tinkludi kemm l-istudenti li għalihom din hija l-ewwel darba li se jattendu kors fl-MCAS kif ukoll dawk li se jkunu qed jissuktaw bl-istudji tagħhom hemmhekk. One News mar l-MCAS traħal ġdid fejn tkellem mal-istudenti dwar x'korsijiet qegħdin jistudjaw kif ħossuhom kif proprju ninsabu fil-bidu tas-sena akademika l-ġdida. Bħala korsi qed nieħu Advanced Diploma in Business Administration, bħalissa sejrin tajjeb ħafna għadha l-ewwel ġimgħa min jaf x'għadu ġej, imma looking forward ħafna għal dis-sena. L-atmosfera vera sabiħa, eżin għandi sħabi u hekk, ġifieri malajn ingwala ma' xulxin. Mela jiena bdejt fuq marketing. Ifhem s'issa l-ewwel ġimgħa ħaddit sew. Ja, huwa post sabiħ, onestament inta ma' ħafna nies differenti u tikber bħala persuna. Jien qiegħed fil-kors tal-isports, Bachelor of Science in Sports and Exercise, qiegħed it-tieni sena u ħaddan il-kors għax nixtieq insir PE teacher u footballer. Friendly ħafna, tfal kollu okejmi, anke biex tagħmel ħbieb easy ħafna. Skola sabiħa, teachers ta' vera friendly ħafna. Ma żied l-MCAS fil-kors tiegħi jibgħatuna xogħol bħala apprentistat, ma allura aktar faċli biex insib xogħol il qudiem. Kellimna wkoll mar-reġistratur tal-MCAS Marija Pace li esprimiet is-sodisfazzjon tal-kulleġġ quddiem iż-żieda sostanzjali fin-numru ta' studenti li wrew interess li jistudjaw f'xi kors jew ieħor. Kuntenti ħafna b'dan in-numru u nisperaw li daw l-istudenti kollha li qegħdin nibatulhom l-offerta wara li nkunu vvettjajnilhom l-applikazzjoni biex jiġu magħna l-MCAS jiddeċiedu li jaċċettawha u jiġu jistudjaw hawnhekk ġewwa l-MCAS. Fost id-diversi istituti li raw żieda sostanzjali fl-applikazzjonijiet hemm l-Istitut tal-Inġinerija u t-Trasport. Id-direttur ta' dan l-istitut, Stephen Sammut, tkellem dwar kif bħala istitut iħejju lill-istudenti għad-dinja tax-xogħol. Naħdmu b'sistema ta' apprentistati. Din hija importanti x-istudenti tagħna jkunu qegħdin imorru għand il-kumpanniji darbtej fil-ġimgħa skont kif huwa il-timetable tagħhom biex jesperjenzaw is-settur. Intant matul din il-ġimgħa fl-MCAS se tkun qed issir il-Freshers Week, ġimgħa fil-bidu ta' kull sena akademika li fiha jsir programm ta' attivitajiet maħsubin biex jagħtu merħba lill-istudenti l-ġodda tal-ewwel sena. Din is-sena akademika fetħet ftit wara tħabbir li l-investiment mill-Gvern fl-istudenti permezz ta' stipendji u għotjiet se jiżdied b'1,000,000 euro għas-sena skolastika u akademika 2022-2023 meta mqabbel ma' sena skolastika u akademika li għaddiet. B'hekk l-investiment issa se jkun qed ilaħħaq 33 miljun euro.